L-avviż legali li jara l-kontratturi f'pajjiżna jkunu liċenzjati huwa pass importanti li ħall-gvern biex kulħadd jimxi f'direzzjoni waħda. Dinja waħda mill-ħafna reazzjonijiet oħrajn ġejjin mill-imsieħba soċjali dwar l-ewwel liġi li bdiet tirregolarizza l-liċenzjar tal-kontratturi fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli ddeskrivit magħna dan il-pass bħala wieħed pożittiv u kif kienu ilhom is-snin jinsistu li s-settur jiġi regolarizzat. Bħala Kamra tal-Kummerċ aħna jilna l-dat diversi snin insistu dwar l-importanza li s-settur tal-kostruzzjoni jiġi regolat b'mod serju, partikolarment billi il-kuntratturi kollha jiġu l-liċenzjati. Ġifieri huwa punt pożittiv illi llum għandna liġi, però rridu mmorru oltre l-liġi. Huwa importanti li l-liġi tiġi infurzata, trid tiġi infurzata fil-ħin, trid tiġi infurzata fuq kulħadd u trid tiġi infurzata fuq kulħadd bl-istess mod. Fost l-oħrajn hawnhekk ġie notat kif il-kontratturi jridu josservaw kull direzzjoni maħruġa mill-perit jew minn kull persuna responsabbli bil-liġi, kif ukoll jassiguraw li kull xogħol li jagħmlu ikun kopert polza ta' assigurazzjoni valida. Da minn barra li kull naqqas jew ksur ta' liġi min-naħa tal-kontratturi jista' jwassal għas-sospensjoni jew irtirar tal-liċenzja jew multa. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġeja spjegalna b'mod ċar kif il-liġi l-ġdida tipproteġġi b'mod aktar sigur kemm lil ħaddiema involuti fix-xogħlijiet kif ukoll lil min qed jinvesti fl-industrija. Meta għandna setturi ekonomiċi kollha regolarizzati, kellna settur wieħed mill-kbar net fl-ekonomija Maltija li ma kienx irregolarizzat u kien hemm il-ħtieġa kbira minn dawk il-kuntratturi li huma serji li jkun hemm qafas regolatorju għal kulħadd. Affarijiet li daħlu llum huma biex jipproteġu kemm lil min qed jinvesti, kemm lil ħaddiema kif ukoll nies terzi li jmissu mas-sita tal-kostruzzjoni. Għalina kien importanti ħafna.